F'April il-vjaġġi turistiċi lejn Malta ammontaw għal 150,030, żieda ta' 12.2% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dan skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. 122,129 vjaġġ kienu għal vaganza, filwaqt li 11,103 kienu għal negozju. Il-parti l-kbira tat-turisti ġew minn stati membri tal-Unjoni Ewropea, filwaqt li dawk minn pajjiżi oħra żdiedu b'39.3%. Il-parti l-kbira tat-turisti kellhom età bejn 45 u 64 sena. It-total tal-jieli żdiedu b'16.4% minn April tal-2013 u qabżu l-1,023,000 lejl. In-nefqa totali ġiet stmata l-114 miljun u 700,000 euro, żieda ta' 13%. Fl-ewwel 4 xhur tas-sena t-turiżmu ammonta l 382,654, żieda ta' 8.9% fuq l-istess perjodu s-sena li għaddiet. It-total tal-jieli mqattajn tela bi 8.4% fejn laħaq kważi 2,800,000 lejl. Tul dan il-perjodu l-ispiża tat-turiżmu ġiet stmata l 291 miljun u 400,000 euro. Din l-istima hija 9.8% ogħla minn dik irreġistrata fl-2013.